L-istħarriġ ġenerali tal-popolazzjoni dwar l-użu tal-alkoħol, it-tabakk u droga f'Malta wera li l-konsum tal-alkoħol fost il-Maltin għadu mifrux, bżidiet osservati fost in-nisa. Ir-riżultat tal-istħarriġ li sar fl-2023 u li fih ipparteċipaw 3500 adult ta' bejn 18 u 65 sena ikkonkluda li l-użu riċenti tal-alkoħol iżdied xi ftit iżda l-konsum ta' kull xahar baqa' stabbli. Intqal ukoll li porzjon sinifikanti ta' dawk li jxorbu juru xejriet konsistenti ma' użu riskjuż tal-alkoħol. Nis li għadxi darbu użaw l-alkohol f'ħajjithom żdiedu. U dan fil-verità aħna mill-informazzjoni li ġbarna jidher li huwa kaġun tal-fatt illi iktar nisa qed jużaw l-alkohol milli kienu qabel. Allura minn madwar kważi 76% fis-servej ta' qabel issa telal fuq il-82%. L-istħarriġ li jsir kull 10 snin isegwi x-xejriet fit-tul u jipprovdi għarfien siewi dwar l-alkoħol, it-tabakk, il-kannabis, id-drogi bir-riċetta tat-tabib, l-użu ta' drogi illeċiti, il-lob tal-azzard, kif ukoll il-vaping u l-kannabis mediċinali. Il-kap ta' National Focal Point Manuel Ġellel qal li r-riżultati juru kif l-użu tat-tabak qed ikompli jonqos binqas adulti jpejpu meta mqabbel ma' snin ta' qabel. Qal ukoll li d-differenza bejn l-irġiel u n-nisa li jpejpu qed tonqos għalkemm id-drawwiet u l-intensità tat-tipjib ivarjaw fosthom bl-introduzzjoni tal-vaping. Xejra pożittiva bħal servej anke ta' 10 snin ilu jidher li t-tabak kompla jitnaqqas. Però għal dan l-istħarriġ għall-ewwel darba daħħalna dejta wkoll relatata mal-użu tal-vapes. Nafu li li dawn qegħdin ħafna iktar invoga milli kienu f'dal aħħar snin. 10 snin ilu dak il-suġġett ma kejjelniex. U jidher li hemm ovvjament dak l-aspett li qed iżid ukoll partikolarment fost il-popolazzjoni żagħżugħa. L-istess riżultati juru li l-użu tal-kannabis ġie rreġistrat fost l-adulti żgħażagħ u l-irġiel. Intqal li l-bidu għandu tendenza li jseħħ fl-aħħar tal-adolescenza jew fil-bidu tal-età adulta u l-użu huwa l-aktar komuni fil-grupp ta' età bejn 18 u l-24 sena. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon qal li l-Ministeru se jkun qed jipprioritizza sforzi ta' prevenzjoni msaħħa f'konformità mal-Politika Nazzjonali dwar id-droga tal-2023. Trends huma dak li huma, pajjiżna għandu l-issues tiegħu, imma li mbagħad jagħmel hekk kuraġġ hija l-ħidma li qed issir tajjeb. Jiġifieri bħala pajjiż huwa pajjiż li nemmnu f'da settur, li nemmnu li kulħadd ħaqqu t-tieni u t-tielet u r-raba' ċans u nista' nassigura li dik it-triq ħanibqgħu nagħmlu fuqha, mhux niġġudikaw lin-nies. Spjega li l-politika nazzjonali dwar id-droga tenfasizza l-importanza ta' investiment addizzjonali f'servizz low threshold u f'miżuri ta' tnaqqis tal-ħsara għal individwi li jużaw id-droga b'mod attiv.